F'ġimgħa waħda reġa' kien hemm għadd ta' indikaturi pożittivi dwar kif inimixja l-ekonomija Maltija u s-saħħa tal-konsumatur Malti. Għat-tieni xahar konsekuttiv statistika tal-Eurostat tindika li l-beħ mill-ħwienet f'Malta żdied bl-akbar rata ta' tkabbir minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt il-beħ mill-ħwienet f'Marzu ta' din is-sena kien ta' 8.9% ogħla minn dak osservat fl-istess xahar sena ilu. Din ir-rata hija 3 darbiet u nofs dik osservata fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess ħin statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika li matul l-ewwel kwart ta' din is-sena inħarġu fit-toroq ta' pajjiżna 4855 vettura ġdida. Dan ifisser żieda ta' 36% fuq l-ammont ta' vetturi ġodda li kienu ġew liċenzjati fl-istess perjodu fl-2013, l-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Minn barra l-istatistika uffiċjali hemm ħafna evidenza oħra li ġib fix-xejn il-kritika tal-oppożizzjoni dwar l-ekonomija. Fosthom il-ħruġ ta' 45 miljun euro ta' bonds mill-International Hotel Investments li spiċċa ingħalaq fl-istess ġurnata li infetaħ. Dan wara li l-pubbliku rid jinvesti 186 miljun euro. Dan huwa ammont aktar minn 4 darbiet akbar minn dak li kellha bżonn din il-kumpanija. L-istess kien ġara ftit xhur ilu meta l-Gvern kien ħareġ stocks tiegħu għall-offerta pubblika. Fl-istqarrija l-Gvern irreaġixxa b'mod pożittiv għal dawn ir-riżultati u fisser kif il-politika tiegħu hija maħsuba biex jinħoloq iktar ġid.